Sitt persuni ttieħdu l-isptar Mater Dei wara ħabta bejn karozza u double decker. L-inċident saħħa ħabta 3:15 wa nofsinhar fi triq il-Kosta. Il-karozza tip Jaguar kienet missjuqa minn anzjan ta' 80 sena minn ħażebbuġ. Fil-karozza kien hemm passiġġiera anzjana ta' 80 sena li tgħix ħażebbuġ ukoll. B'dawn iż-żewġ persuni ttieħdu l-isptar l-anzjana tinsab fil-periklu tal-mewt. Ix-xufier tad-double decker raġel mill-kiena 39 sena li jgħix iż-żurri u 3 nisa li kienu passiġġieri f'din il-vettura ttieħdu wkoll l-isptar. Il-kundizzjonijiet tal-ħames persuni ttieħdu l-isptar għadha mhux magħrufa wkoll. Fuq il-post kien hemm tim mediku li assistaw ħal persuni l-isptar u anke l-pulizija. Kien hemm ukoll membri mid-Dipartiment ta' Protezzjoni Ċivili li għenu fl-operazzjoni sabiex jinħarġu n-nies mill-vetturi. Saħansitra wieħed mill-persuni tniżżel minn fuq id-double decker bit-turntable ladder ta' Protezzjoni Ċivili. Assistew ukoll uffiċjal Transport Malta li jassistew it-traffiku waqt li numru ta' ambulanzi ġew skortati bil-muturi. Dwar każ infettet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Anzjana dan fi waqt li l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejjin.